Il-flyover li tissir fl-imsida żgur li mhux se solvi l-problema ta' traffiku u qed ikompli joħroġ biċ-ċar li l-gvern ta' Roberta Bela injora il-karba tal-Kunsill Lokali kif ukoll tar-residenti. Dak il-messaġġ li twassal waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret il-ħamis filgħodu quddiem il-Kunsill Lokali tal-Imsida u li kienet indirizzata mix-Shadow Ministers Mark Anthony Sammut u Joe Giglio kif ukoll mis-Sindku tal-Imsida Charles Selvaġġi. Mark Anthony Sammut fakkar li 3 snin ilu Roberta Bela kien wieħed li jrid imexxi traffiku il-barra mill-qalba tal-irħula imma b'dan il-proġett se jkun qed jagħmel il-kontra ta' dak li wieħed. Wa qal ukoll il-Kamra tal-Periti resqet pjanijiet alternattivi għall-imsida bil-Gvern qal biss li sar rapport u r-riżulta li kien hemm il-problemi, però dan id-dokument qatt ma ġie ippubblikat. Huwa proġett li se jżid it-traffiku u l-volum ta' karozzi propju fil-qalba ta' l-imsida. U kull ma ħajamel u li ħajmexxi bottleneck propju fej roundabout aktar il-fuq fej issa ħajkollok serbut ta' traffiku jistenna fuq flyover li ħajkun propju fl-għoli tal-binjiet residenzjali li hawnhekk. Nafu li hemm proposti oħra illi setgħu ġew evalwati iżda għal xi raġuni dawn twarbu mingħajr ma qatt ma jingħatat spjegazzjoni għal dan sar. Min-naħa tiegħu Joe Giglio qal il-flyover se tħalli impatt negattiv ħafna fil-waqt li saħaq fuq l-importanza li jkun hemm inċentivi sabiex il-poplu juża mezzi ta' trasport alternattivi bit-trasport pubbliku għandu jkun effiċjenti. Joe Giglio spjega wkoll li l-passat wera kif fil-verità il-flyovers mhumiex soluzzjoni għat-traffiku għaliex bil-proġetti li saru xorta għadna naraw konġestjoni kbira tat traffiku f'kull ħin tal-ġurnata. Il-flyover illi qiegħda tiġi proposta. Il-flyover li qed tiġi proposta ħatkun qiegħda pratikament tgħaddi minn bejn il-Knisja u lajn tal-Ħassilin u intennu il-viżwali sabiħ dan il-flyover ċertament mhux ħajkun qiegħed joħloq. U allura qegħdin hawnhekk ukoll illum biex intennu l-appell tagħna illi wieħed jirrikonsidra din il-kwistjoni u dan il-proġett inkwantu jirrigwarda din il-flyover illi qiegħda ssir. Is-Sindku tal-Imsida Charles Selvaġġi qal li matul dawn l-aħħar xhur il-Missidjani komplew jikkonfermaw il-karba tal-Kunsill Lokali kontra l-flyover. Hawnhekk Selvaġġi semma 3 raġunijiet għalfejn din il-flyover m'għandix issir. U ma qbilniex għal raġuni 3 raġunijiet. Wan l-oli u kif se jaqta l-Imsida u se jaqsam il-pjazza tal-Imsida għax dan ħajkla 3 sulari, give and take. It-tieni ħaġa li Transport Malta mhux qed jikkonfermaw li ħanqos it-traffiku, ħadd ma tagħna konferma li ħanqos it-traffiku, u number 3 il-famuż bottleneck li ħafna nies qed jinterpretaw kif iridu, bażikament huwa traffic jam, li traffic jam li ħajmur fuq one lane dana ħajkber. U dana huwa punt li anke Infrastructure Malta u l-Ministru jafu li għadhom ma sabu soluzzjonija. Matul din il-konferenza l-kellima appellaw lill-Ministru Chris Bonizza biex verament jifhem il-punti tal-Missidjani u jsib soluzzjoni għal dawn il-menti.